Kajetan Poznanski, il-Pollak perikolus li l-erba kien arrestat fil-Belt Valletta se jkun estradit lejn il-Polonja fi żmien 10 ijiem. Il-Pollak tressa il-qorti tul il-jum tal-ħamis fejn m'għamel l-ebda oġġezzjoni għat-talba ta' estradizzjoni. Id-dera tiegħu fil-qrati Maltin ġibdet l-attenzjoni mhux biss tal-midja Maltija, iżda anki ta' dik barranija li nġabret biex issegwi l-każ ta' wieħed mill-iktar persuni mfittxija fl-Ewropa. Dan wara li qed ikun akkużat li ħanxar ras għalliema tat-Taljan b'xabla tas-samuraj qabel imbagħad ħareb minn pajjiżu. Jirriżulta li Poznanski ġie f'pajjiżna bil-baħar fid-9 ta' Frar biex l-aħħar jiem għaddihom f'guest house fil-Belt. Kienu bosta l-ġurnalisti barranin li llum żaru l-asti guest house li tinsab warajja dan għaliex huwa l-post fejn mid-9 ta' Frar ilu jistaħba fih il-Pollak Kajetan Poznanski li nhar l-erba' ġie arrestat f'Malta b'akkuża li qatel tfajla fil-Polonja. Aħna tkellimna mas-sit tal-lokanda s-Sinjura Enigalia dwar dan il-Pollak. Galja uritna żewġ tikmamar li fihom Poznanski qatta lil tiegħu waqt li kienet joqgħod f'Malta. Staqsejniha x'kienet l-ewwel impressjoni tagħha tal-ġuvni ma tal-ebda impressjoni li hu qattil u potenzjalment kannibalu. Kellix impressjoni ħażina tiegħu għaliex hu kien bniedem kalm ħafna, bniedem edukat u speċi talabni kamra, ħallasni dak il-ħin, saqsejtu x'jismu għalli Charles u tajtu l-kamra. Poznanski telaq għal kollox minn lokanda propju ftit qabel l-arrest tiegħu. Galja sostniet li minkejja li qatt ma wara xi forma ta' identifikazzjoni sa qabel l-arrest tiegħu ibaqgħet mingħajr suspett fih. Bad insomma ġew l-ispettur pulizija biex jgħiduli u dal-affarijiet. Xejdulek li arrestawh. Biex jgħiduli li kien x'għandi dan il-bniedem orawni li tratti wieħed bin-nuċċali u l-ieħor bla nuċċali. Ħattilhom dan kien għandi. Wara li kienet imwissija mill-pulizija biex taf żomma l-ewwel f'każ li Poznanski jmur lura, saret taf li arrestawh. Filwaqt li każ bħal dan idejja xi ftit tenniet li mhux se tħallih jaffettwa f'ħidmieta. Għax jiena ma jiġix Maltina u stranġieri, jiġu ġifieri allura jiena toqgħod nistenna l kulħadd, nibża minn kulħadd kif jista' jkun.